Is-Sindku u Viċi Sindku kif ukoll il-Kunsilliera tal-Munxar għamlu l-pożizzjoni tagħhom ċara kontra l-applikazzjoni tad-demmiela fil-Munxar. Dan hekk kif nhar il-ħamis 4 ta' Lulju saret l-ewwel laqgħa tal-Kunsill Lokali tal-Munxar bl-amministrazzjoni l-ġdida issa taħt maġġoranza nazzjonalista tieħu pożizzjoni ċara favur ir-residenti. Dan għaliex huma saħqu li tali proġett wassal għal erda ta' tranquillità tar-raħal u l-kwalitajiet tal-ħajja tar-residenti. Net News tkellem ma' Damien Spiteri, is-Sindku l-ġdid tal-Munxar, fejn spjega aktar dak li ġara u kif ukoll x'wassal biex il-Kunsill Lokali tal-Munxar iżomm il-pożizzjoni tiegħu. Naħseb li l-objettiv tagħna għamilni ħċar li nibqgħu naħdmu kontra din il-proposta. Hemm deċiżjoni min naħa tal-Bord tal-Planning Authority li din il-proposta ma tintlaqax u naħseb li fl-istadju tal-appell għandha tiġi konfermata din id-deċiżjoni għaliex dan il-proġett żgur li ħajħalli detriment qawwi u impatt negattiv fuq il-residenti tal-Munxar. Kien hemm oġġezzjonijiet minn naħa ta' raħal żgħir bħal tagħna. Il-Munxar ma jiflaħx għal dan il-proġett. Is-Sindku għalenna li l-Kunsill Lokali riafferma l-pożizzjoni tiegħu kontra l-bini tad-demmiela fil-Munxar u ddikjara li sejħu